nel eżist telespettatori ta' Net Television, għat-tillet program Spotlight, fejn illum ħankunu għedin n ma' s-sintkun dependenti tal-gżira Konrad Bocmanxie, lejli tajab Konrad. Dillak u koll un-sellem l-telespettatori kollet għana. L-telespettatori u koll n-ringrazzjakom, n għal-min għamel kun tatmijaj f'dawla ħarġematejke minn l libeda l-program biklim ta' nkorraġġament, pero u kol ċertu suġġerimenti. Um, dawki dawk suġġerimenti li provaw fejn noħdu għom on board, um, pero inħedġiċkom biex istkomplu segu diskussjonijiet li jeti konna, um, fuq net television u uh, aħna għan komplu u uh, kol nġibukom diskussjoni matura, pero diskussjoni u kol illi t-wassal um, sabiex u kol nitfaw spotlight fuq ċertu issues. U l Konrad, nibdew mill ewwel eh, lum it 18 Ottubru. Pero, daċ il-ġurnata ilu, il-rezenjajt mill partit Laborista. Il-rezenjajt, kollok l-opportunita biex tajdinna għalfej il-rezenjajt. Pero, jiena l-mistoqsija tiegħi ċentrali palissa jgħadi, meta jint seba xur ilu, użajt il-klim, rajt ħdura kbira fil-konfront ti għaj. Jina unikket nikwota. Rajt xdura kbira fil-konfront ti għaj. U anka semmejt il-President tal-Partit Laborista Ramona. Għalfejn issa u mux seba xurilu? Għara l-għalnet, jina tip ta' persona li nizzen ħafna u manameġ deċizjonijiet maġla vera kelli dak il-sentimentu, dak il-diskors vera għattu, għax għaddejt minn affarijiet. Naf li kont in, U naf li ju ma jgħafu u bdew jimxu bċertu għatteġġament mi għaj. Ġviri, dan il-sentiment kelli nħorġu għan barra, pero xorta e, bħajt nistenna li kunem ċertu tip ta' reazzjoni li daw forsi jindunaw li għet jamlu għazin, jew jgħajdu sma. Ejna batu għalli daħallin profawni rranġaw, jgħak kem xaħġa. Fimt, allora, ritna t-ċans. U marriċ, għaxu ma forsi jipretendu li jena nisbruffa, Għatma mil-tek jen, ġifiri ġraw ħafna f-farijiet, ġifiri dal-ħar erba snin, li minn ħafna f-farijiet, pero għat, forsi marriċ nkun prevedibli jena għek. U s saportejt s saportejt ħafna, ġifiri għanki fil-laqat, jekk u għet kien jisegwi l-laqat, dem kien ikonna batti bekk ma nistana stess li daw il-partit għatma kien jikorreġi għom, ġifiri kienem sekwenza serje ta' incidenti li maħassajt liktar ħagġu li weġġatni li ħadd minnom maħassa li ma' maħallisma. Meta tajt maħass? Maħass, xina, jina, jina bnida minn dak li ku. Ġifir jek narraċħat li għandu bżon lajnuna, nħossal, ġifir nitfa li li nifsi fizzarbun ta' dak li ku. Uniprofa tejnu dak li ku. Iwa, tal-lura. Għalekum bat id-deċizjoni għed l-iktar li weġġatni u as, ta' Sofija, għajmi ma' tistax kun Labour Party, parti tal ħaddiema u tamel dik, għas nafx naqbat nsejħela, dik, għax għas teatrina, xie teatrina tu pieċir ta' għax maħħax xej, nara dawk fil-parlament, l l tal-pajis. Talba ġenwina, xina, talba ġenwina, u naħseb jien minn dil-inkjesta, jgħu raċħafna ġejt. Għax jiena tom dal-affarijiet, t tajjeb construction, Traskuraġni kbir, għanzi l-incidenti u um maftijt, għadaj li n-immaġna, jena xrajt affarijiet dizastruzi, tajjeb. Ġviri, dak jenar, dak jenar, jikol t-anrezzan, jenar, mux bieċajt. U t-kellim f-maċaħat, għallis ma minni, għallis taġġilx. Insertajt flok għandin nis, jie prestawna namel, dak jajdu li taġġilx. U smajt minnom, ovvjament. E, ma jenar, u eġġatni, jiena jgħat mal-partit kont mal-partit laburista s-sarret Minħabba il-valuri il, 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 il li trabbejt bijom. Jiena trabbejt mod sempliċi, għat ma konna senjuri, għanna fimt, ġifiri batejt, jiena xom meta metet minn l-12, ġifiri nafxi ġifiri t-bati, għallura nista nir-relata ma minn għati bati, għallura jma stajċ nir-relata ma l-kapitalizmu, jiena rritin kun jien soċjalist. Ġifiri, whether we like it or not, jina dawk huma l prinċipi tiegħek. Ma mistoqsija li għalik, però rid timmissa mhux issa imma mill-ewwel date ftaħt li ħafna fronti fejn nistaqsik mistoqsijiet. Però għandi kif jina jiena soċjalist. Għalik xi fisser tkun soċjalist. In simple terms biex anke t-telespettatori jifmuna li tkun hemm mażgħajr. Okay. Ma tħallix iż-żgħir jaqal lura. Biex ħadd ma jibqa' lura. ħadd ma jibqa' lura. Ma sefejna fejn dak kien slogan tal-Partit Nazzjonalista. Iva. Bon, Fimlina nemmen li ġiex partiti they are in good faith, ta' nemmen li suppost ġiex partiti jħobbu il-poplu, ġifieri all right. Vera tkun. Emmetodi differenti. Eżattament, yeah, exactly, ma ħafna fimni ħana maltin kolla u kull minn qed imexxi jrid jaħdem għall-poplu kollu, ġifieri għażgħajr u għall-kbir. L-importanti li tpoġġi l-bniedem fiċ-ċentru tal-politika tiegħek. Taqsek hu, jiena naħseb li dejjem hekk għamilt. Sejjaq. Hawnhekk fejn ħanalaq biċċa l-mistoqsijiet tiegħek, jew fejn xtaqt il-bicċa ta, ta, fuq ideoloġija. Mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. eh, mm -hmm. Jina segwit il-podcast li kellek maġom mallija. U anka l-beneficju tal-telespettaturi, minni kollu l-opportunita. U podcast interessanti ħafna, għandu l-fuq minn 180 episodju, kolla jvarjaw bej klita u ħamissijat, u ma marfin diskussjoni tajba mek. Jina unek t kolli t diskussjoni miħak fuq l-ideoloġija. Inti soċjalist. Mm -hmm għalik l-importanti z Il-partit nazjonalista li għal-partit li jinnem men fiħ so. u kolli podġi l-bnidem fi ċentru tal-politika. Allora, fl-ħarmilla ħajek il-ġif partiti suppost edin podġu l-bnidem fi ċentru tal-politika tija. Għal-fejnem dal-level ta' partigianizmu u ta' ħanajdu għek asma fuq ċertu livelli. Ara, number one, naħseb jena ħafna minnis, il-maġġoranza tan-nies fil-politika ma jifmux. Dik ġi dik l-ikbar problema li għandu l-pajis. Ġifir n-nies, ma t-taqba t-kellimu fuq il-Kostituzjoni, fuq kif ma ma' mamma u l-pajis tana, ma għandux ideja. U naħseb minna nibdew. L-edukazzjoni. Edukazzjoni e cross the board. Anki fl-skajra, anki t-fall. Li turi, il-parlament kif l Elezzjoni għal il-president xinu xoħlu. Fimt, daw laffariet, il-nis ma jasforx. Sforxu l-attament. Jena, jitkellem għafna nisu jċamplu u liġi li xaltuni ma ministru, jent mux il-ministru, jint mux il-ministru. Fim, il-nis ma jafu għom Għalek kum il-partijġanizm, għaxum bat jikollok element gbir ta brainwashing, fulġiċ il-ġiċ partijġ. Li jimla l-post tal-edukazzjoni. Fimdu għati, repeti x-sema, eħ, mux sema għaw, mux għati għajdaw, ma jaffx, għati t U dak il-partiġjonizmu li għamil x-sara kbira, għax il-nis jivvotaw, fimdu mux għax jifmu għajek, għax għati għamlu għabil x jivvotaw għax il-nannu għin laburist, ma la jena rritnamal palma mel-nannu. Sa dawk daw ksirtu għam maqlub ta' kollox. x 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 dejje. Miex, jina soċjalist miniex, pero it-tip ta' politika li per esempio kiena ħadd Tony Blair fl-Ingilterra lejn uh -huh. l-aħħar tad-disajnijiet u l-bidu ta' 2000 s kienet politika li toġobni ħafna. Uh -huh. U ma nafx jekk tiftakax lajta tiegħu fil-kampanja ta' tijaw fil 97 X'kienu l-klet pilastri tal-kampanja tiegħu. Education, education, education. Tiftakar għadik. Tiftakar. Naxseb t-nejli għahna nsobun politika Ej, ej, ej. Kem tara li sistema edukattiva et tu wassal biex ikonna għana jduwek dak l li għanna bżon biex nitilqu mill-partigianizmu. Ara, jinn l-ewel net, naħseb li sistema edukattiva għanda tkun li t li ġalom iħobbu l-pajis. Minem hemm t-tibda, jek inti ma tħobx il-pajis, minn dal raw madwarna dal-bini ikraħ li għati kerraħ il-pajis. Dak sforz ta' s-sistema kolla edukattiva li li fl-opinjoni tijaj falliet. Għax inti l ewwel ħaġa, inti kull bniedem xieħob li zjet. materjali għetni t-kelmu, s-sa? Għafajt li zjet t-falti ovvijament. Materjali, id-dar tijaw. Ġifir id-dar t-profa skont il-mizli għan, ta' mela l-izbaħ possibli biex inti tkun komdu. Tajjeb, dik ti rifletti mbaħt fuq ta' pajis jiz, xieħ. Iġi veri, bliqet nibnu madwarna, bħx jat jibqa pajis komdu, u għalek il-poplu s-sat jiddeja, u għalek tkabbir ekonomiku, minna ti għawdi minnu da tkabbir ekonomiku. Buzgur mux jizzaj, għax żajr net, u għalek, u kol kienet partim il deċizjoni imma għdibtiex, għax kukont nam il-volum s Il-bizzajr, għeti jikompeti, ma daw, ma ma daw tidet jiġu mit mit tilad dinja daw f'pajjiżhom jaqalgħu euro. Hawnhekk jiġu jaqalgħu ħamsa. Imma l-Malti ma jistax jikkompeti ma' daw in-nies. Jiġdaw daw nitkellimhom man-nies ta' ġiel mhux qed nivvintom jiena għax naħseb jiena, tkellimthom man-nies. Kontaw il-ġimgħa l-oħra jienu jienu jiej lura ma ma habb tiegħu wa tiej li huwa impjegati Malti kienu jitħallsu bis seven all argument ġew daw it-1 bil-5 allora biex nifrankaw tu fis-sija Ta' il-Maltin għaxtum mdaħlu l-daw. Nikku. Għamin, għaxu għadħi l-għak il-Malti ma jirxħad, il-Malti ma jirxħad ma xħeħi, u għaj man tiħx tort, għax għasir ma jirxħad ma xħeħi. Jina jek fim teksew, nġandur l-għura s-sa. Jek fim fl flitra tal-dizenjati għak, għet li l-partijt laburista u għamaxku minċertu interessi. Jek fim teksew. Eċtajjen, eċtajjen, li xħu tal-petrol station naħseb ikun liktarat antisoċjalista li tagħmel pompa li tarraq ġnien sħiħ. Kien hemm ħafna tentattivi pprovaw jikkonvinċuni li pompa ġoġni ma tagħmilx sara. X'inhu? Eh, ma Jipprova li pompa ma nafx Kif jista' jiġew ħafna nies ġifieri. Taħlu l-ħin. Għax hemm kif tifel żgħat, ta' ħames snin, petrol station maġnin, isak isek La għanet għandek itħaxin tal-karotza, għandek il-riskju meta kull darba li jettim la dik il-pompa tal-petro. Mso mux ekko, għajmin, ma jmorrux fl u daqska ma mux xan semmi ġiġ estremi koroħu, għax ma xnajt affarijiet fil-ma nishtiġ xnajt. Ma u ma ġiġ estremi, li ma jmorrux fl-imkien. Ġiġ għazbis taħseba, għazbis t-konsidra. Ġiġ da' t-insiex. Ħarġ il-permess, appellajt, erġajt lifta li PRT, appellajt l-ordi tal-appell, lifta u koll, ġifiri da'. Muxi billi għajdu għat ma namlu da għandu permess. Ġida għandu l-permess, għadu en vigor l-permess. Marti l-permess biex ma l-pompa. Mela x L-lenzu, Bato tal-lenz biex jena nir-relaxa dik il-parti biex jitu għalilu. Sada, biex tiħu, biex tiħu tal-gvern. Jo encroachment, jo baj tender, jo parlament resolution. Ġdart jaddu minn daw t u ma s kif fil-pjanta Ma l-ittra, mpenġija, ġifiri l-erja tal-ġini n-feri, jammu l-popa, pompa mpenġija, ġila' jessam tawilu d Kif frajta dija daw, daw. U għalek ekki r-verlajtu mba tu. Ġifiri, biex n-firmu... Ma l għalek jataw, ma l-ekki jataw. Mela, jekkat n-firmu s-sawjienu kol, ħaxan kaj ma ffimtiġ kol għaddi. Ġifiri, dakken

Gżira, kiber, gżira, mtletta il fruħ, għabel konna minn tele, fġifiri. Tletta xillel fruħ, għet jis il-barranin ukoll. koll? Għazgur, pala popolazzjoni, ġifiri, palissa għaxar telef nemmenin, għaxar telef barranin u tletta telef maltejn, ara għara xie preċe, remmu. Għaxħana d-għem semmu San Pawli l-Bahru. tas u taslima u l-imsejda n-flus l-erja stana, naħseb jena u l-iktar popolati ġo Malta. Pero... kol ma jisir Stana, jastana, jisir, issa bil-galbu, issa imlejna kol imkien bil-nis, tajjeb, ġifiri, erdu naraw, il-madwar, naħsbu, naħsbu, sew kif għanam l-om Mela, għandur l ura għal-kwistjoni tal-pompa tal-petra u l-ġinin. Mela, dal-ġinin huwa 20.000 metru kwadru. 20 tomna. 20 tomna. U daw applikaw biex. Mela. il Mela, ħalli najt l-spettru kollu. Tajjeb, mela. Fin 1998, ridu jgħamlu fil-local plans, mux fil-local plans, mela, daw ridu jgħamlu. Bypass bej il-front tal-gżira li ta' għat marijġina road li kienet tkun sagrileċ enormi main road uħra mill-front għal-regional road ġviġaddi minġu l-stadium biex niftemu tal baroni tajjeb u t ten fuq. E, Allura da, għallu l-usma biex namlu di, enti mm -hmm. jwx, t tajjeb. Il-transport malta jew xkina ta' dakiz e, applikat, tajjeb, e, appella il-baruni kien, mm -hmm. u rebaħilom il-baruni, biex ma' ma' u ma, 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 ma Unbat reġaw appella, reġaw applikaw, biex jamlu għad it-tri, u e, Iġi firri, applikazzjonijiet, jew permessi biex t-twessa tri emmek, memx. Okay. Issa da, tal-petrol station, l-applikazzjoni li kien għamel fin 1999 kienet binħabba t-wessiħ ta' triq. Li da' ma' jizistix. Ġenk l-applikazzjoni għada l-istess. Issa. Eġi daħħal l-applikazzjoni Le, le. Mela, da' kien għamel l-applikazzjoni number 2000-99. Ok. 1999 daħħal l-applikazzjoni da' biex jgħamel di relocation. Fin 1999. Minħabba t-wessiħ ta' triq. 20. 23 se U di, għatma saret, għatma seħxej, da baqa fejkien. Minn Min dak izmin, tajjeb, min 1999 iġi Sa Samet għandu najtjen, għadde 20 sena. Jiena mm -hmm. mort il-Planning Authority min habba dil mar li room room li rriti tat torri. il fortinist East, memx torri sal-gżira normi. Ejfa. Dak, fl open space, għamel garbage room. Ok. Wienet possibli ma taħu għarbiġ u da. Wadħal Un Unsiba, for sanctioning. 1 July 2019. Għad domu nattakka xħilu jina xħijaj kollu. Kif nittħol il-Planning Authority, u by the way, importanti, li dakinar, ħatt il-ġurament jien, Dakin il-ġurament, 1 July 2019, ta' il leġizlatura ġurament ta' Tħalt il-Planning Authority, poġġed bil-eħda, unaraħ, sit il-pompa u l-perittijaw s il-pompa nafu, ovvijom, t-għonk il-perittijaw naf-menu. Podġejt u tal-planning. Għal-għaw xaħat mil-konsil tal-gżira. U sadat tan, daw t-nej, ħarsu l-fuq, għaspeċi z-għurmu x-għata għaw. Għaxak għal-għulom? U jina t-loq jina uqijat għal-fajt s-sassin, u għidur u warajja. Kombinazzjoni da kien arħanħu l-ġuramenti, jina l ġurnata Ma naħsibx. Iġġdak kien għajt ġurament kienu għati pjana li l kun il-ġurament joħroġ il-permess tal-pompa u jimman induna ġbieħ, jaddu t ġurnata u jifqqas wara xar, ġvirda wara xar, liħan uħu l-ġurament. Kont tibda sew. Mux jibda sew, kont na ma mal pajis kollu maġina ċarment ta' ambjent Malta. Li jien ovjament naħdem favur l-ambjent. Pompa ġoġnin, ma ninduna ġbija, le, mux ma ninduna ġbija, isni naf u ma nitkellimx. Ta' kienu jirreddi kolla unni ma l-pajis kollu. Iġvint la kunsilla, sirċi notifika. Aċu zaw, l-applikazzjoni ta' Issa jina xin għamil? Jina tħol fil planning Planning, musot n'dur 3,000 permess, għal da 1994. Sa' l-lum, għamxi 3,500 jidr li, applikazzjoni jid kolla, għat indurum kolla. kif tista tuza applikazzjoni ta' 1999 Ma nafx, ma nafx. Ma' l-permess li għandu, bl-application number 2000 1999. Ma fimti xa qasir. Allora, jina xin għamil, nitħol. Jimin ix fuq il-liġi tal-pjanar? pero ma jekkinti, għanajdlek, met inti taplika l-permess, ġifir, l-ideja għaraja, li inti t-informa l-dakta madwarek biex għandhom oġġezzjoni jamluwa. Ġifir, daku għal-prinċipju għal-fej siru l-applikazzjonijiet, għax kiku memx għal-fej. Tmurem, me kinti, tajdu smajn li din, naħseb tajjeb, tamel xie. U ma għot tamel, ma applikazzjoni u t il-karti mal-ħajtu dal-kommedji. Fint, ġifiri,

bieta suppostella dal permes kienet 12 ġulaj. Permess u għaffers ġulaj. Ma ma tistax, għax inti jo target date jo għara. Mux għabel, ma tistax għabel. Bidlet u koll. Sa' kollox biex jakomu il-da. Issa, ovvjament, jimma l-indunajt bija di, demonja ġejtu. Pero ċerti għaffari ta' d-destage, ma għafamu. U ma stajx rijaġi xisegħu, da kiena għal-makonna. Eja, mba appellajt mba t konsillir partikolari minn naħata għanastez. Kruċja ta' sħiħa, u għamel ħagħu ramen ramenda fals, ġifiri għamel, affi David, fiħqal li jena għad-deċizjoni biex nappella u ħatta wahdini, meta jena għanki konsillir tal-Pien, ma s-semmijtu l-omdi, għallora, u ma proponew kienu, ġiġ konsillir tal pn Un melom ġifiri. Emma kif qeda 5-2? Le, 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 5-4. So ġejna 4-4-1, no? Issa ġejtu 4-4-1. Għatu l-elezzjoni tal-Konsil li ġej? Onestament, at the stage, nizan eja, tax ma' ma' nafxa namelu. Najdlek il-verita. L-axar erba snin, sajna, inħobb namlu da' xol, namlu kif ta' battajt. Bimħabba, nuhu pjaċir, pero il-kontlar li rajt f'dol erba snin, ta' jambatu, għaxe. Kulħat rrit minnek, jinnifimu minnis, Feroċi. Jarawk, Kif mux għatjurina xilu da? Jo għatjurina li ju feroċi mentra fil-verita ma jrit jamel xej. U jġibuk. Talla, pu. Għaj minni ma rix tallab. Fimt, għapart il-pressures li jem, bil construction l-affarijiet kolla, ma rix pressures minn suppost, dat t il-nis daw l-entitajiet kolla, suppost għet jahdmu favur il-nis għalek għedinem. Għandin għot nġilat maħħom kolla jena biex jgħamlu l-affarijiet. Fim, tiġifiri, jgħja kwistjoni ta' għajjajtu, tu, għajjaj n dan nisu, ta' għajja. Sejna voċi jferu, maġina, tkun kwit. Tossok dizillus minn politika? Mux dizillus, xin jessa l-loba tal limta ta' naħseb iktar minnom kolla. Naf kif taħdem il-politika, naf l intriċċi li jkunem, għagġevol għal-dak, dam mewtu, għafna minn dal-loba. Fim, tessi fil-loba nafa, il lum nafx iqjat, ġifir d dik il-loba. Sa jen iċtikni rranġa din loba Għax inti biex t-meċi pajis, tkun tħobbu l-pajis. Ma sa ċtikni t-għodġi zjoni t u ma Kif t l-loba? L-loba n-rranġa, n-barwan biex t-nadduka l-poplu. Tajjeb, għax da fl-axar, mill-axar, mux li t-mur il imma fil-veritax għedisij. Li siru għaffarit t u ishom ma Għajina, t-għadġani, dikku. Najt mela tajjeb mela meta jien kont qed niġġiela tan-nies minn naħar kienu jsiru tal-affarijiet. U mbagħad issa nagħmlu minn kollu biex inkissru lejli ħalli l-affarijiet tajbin tiegħi innessuha. U l-ħżina tagħhom nattuha. Jien għalhekk u mbagħad irvellajt u mbagħad kif bdejt insegw il-konferenza ta' daqshekk kulxi xi nilab. Fil-konferenza ma ġew qalux ejja tkellem ta' jiena kemm ilu hemm dal-bdal il leader il-ġdid. Fuq il-wan, perempju, ma stidnuni qatt. Għax pretendu daw.

L-inħossu, għajmen, dak li għet inħoss li t-fajtni barra fit-triqo. Roberta Bela, għamil, kuntat mjak war li t fajt l ħat, ħat minnum. ħat ma kuntatjak. jak. Kena ministru, bat li kuraċ, membru parlamentari ewropew, bat li kuraċ. bil ma ta' ma ma powers ma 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 that are ma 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 ċej, ħat ġivirina, għanne malk. Għadek bat messaċ għawnek u kol. Għadek jifbat messaċ. Għajmin, taħseb li jintu kol, għan għajdu għakifini, il-ġiġ partiti għaddew minn leadership. Elections fil-passat, sfortunatamente Għallu naqra dem għarajo? Għallu għanki. Il-ġiġ naħat. Il-ġiġ naħat. Il-ġiġ naħat. Pero, le, le, jina, fuq naħseb fenek għadam ju għidu da' Marko, sabu mod kif jahdu. Mux fjak iżmin ta' wara, ma tal-leħ għonzi minn flok fenek Le, mux għonzi u dalli, dikka storja oħra, dikka storja oħra, pero jiva. Kienem dem, dem li nisċa mil naħat. Ejja, ejja. U kinem minn barra u kol. Pero mbat, kem un po niftakar. Tonio Borch, Jgħajd li l-istoria ta' kifu ħadem kem felaħ biex da Marko jirbaħ l-elezzjoni għal-kap u liħ mill ewwel wara li tela ed kadami. U mek ta'ra naħseb l ta' leadership ta' jieb. Għawzef muskatek kamel, għalek kellu għat wara. Għab il-kolħat meħ u xielu. Fint? Issa, ġarawara għandekka f-per-defend. Bħala leadership. Bħala leadership. Bħala eh, leadership għetnajdu. Eh, leadership, leadership, okay. okay. leadership, example. Leadership skills, per-eżempju, jiena, għaskont nafu. Għasken jafni. Ġaħat t-proponijieħ. Proponijieħ proponijieħ n mm -hmm. U ridni ġivir, ma jafni, ma li jafni. Jiena xe kualità għandi dejemeni. Għat, għat, ma Pero, fuq dak lat, jinn pan il għax mi dejjem meċa ta' raġer, kalli kustjoni għibar. U kontin kelmu, kien jgħal-għandek raġun, ħati għaf. Dak il-rispetta, jgħin jgħal-għadin ġotim, ma' s-sċtajt tim malta, umbat, fil-verita ta' tamel bil-ma' l jew jgħu lew. Jinn għajjem, jinn għajjem xristom f'kull decizjoni li għat, ta' tamel ta' fari għibar, bħal ta' manu per esempio, għin għat gbira, enormi kienet. Ġifiri, għamil ta' jena ma' residenti ti għaj. Milġiċ naħat. Ġifiri, għat maħdin b'mod partigġan. Għat. Ġifiri, jek jena m'partigġanizmu, specialment fil-leġislatura li għaddit, mux jena lajta. Jena għaddit sta' s-saqsi għanki, per esempio, fuq reġun Kienem Michael Fenekadami, president, u s-semta' unni kirkop. Tista' s-saqsi ma' daħħalt politika fil-reġun. Jek tajba, tajba. U ma' ta' kienu għonem xħat minn ta' li profa' la disgwit partiġjan, Kontin waqfu jena, l-għalfejt ta'

Anki maġġoran zikbar, ta' tużontu Għandek fejt il-ranġa, għandek il-lashk. Mux tużom, biex s-saħħa kontra minn min, għatjamel min, il-ġu kif t-kissru kif għamlu li li, u rispet kollu. Dik il-verita, I min jina naf, jina naf, unni rispetom ħafna il-parti tarri laburisti, unna prezza, għax jina nsegwi. Ma tanċ kien emnis, għanzi u maftit frakxin zaħra ħafna li li li, batu li mux biex u ħafna, u għaxina naf li l-partitari laburisti, jafu li jena għandiraġu. Iva. Jafu. U jajdu li xina il-ħat għam ġurnata Fuq s-sodda n-respondi telefon u n-respondi l-messagġi. Ġurnata sħiħa. an ankini kol n-sejt. Tajjeb, ġifiri, ħafna minnum, daw jajdu li għandek raġun u maħna miħak. Miħak. Għankon onest miħak u għan iqfuda l-wakta r-reklami. <isés> naħseb taftila pil-poker jint. Għaxina, u inti s-sebt kellibna fil-ħodu. Bix nipjana għu l-program. U meħt lix liċ kelma. Kelli niftaħ il-gazzetta. il ħad fil-ħodu. U bix taħxa kontu konna għra ma niflaħx. U nara, tara u kol iħat fuq il-telefon miħaj il-bira għu maħal li xiej. nipjana l-program. Eħt nipjana xaħġa eħt t-tamela se. Bħatu jina għat zbaljek ma namilom ħajmuċu zones, ħaddu. Le, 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 etlek po like poker. Poker. ħaddiqfu wissal f'tit momenti ta' reklaminkunu ma'kom f'tit minuti johra. Grazzi. Kom l-ura t-tini tal-program Spotlight fejn l-lum ed eh, ninta Konrad, eh, ta ta Konrad eh, ma Konrad Bocmanche, sindku tal-lokalitat tal-gżira. Konrad, għabel ma għafna konna edin din nitkelmu fuq eh, għanajdu idwek il-differenza bejn Joseph Muscat u Roberta Bela. U fil-break fil ġen iħsib u għettulek. Jena li Joseph Muscat kien iktar a good people manager milli. L-lider taj, pero dik l-opinjoni tiegħi Pero il-fat li la Roberta Bela, la Chris Fern, il vici vici la ħat mitmexija tal-Partit Laburista, għansi kellek min, seba ilu, għamillek ħajtek mizerja. Ej l snin għaddeja tamma. Ej l-erba snin. Memm, minn, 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 Ta' s Ta' 2019. Dik tal-pompa ba ta' d-dajja ġifir ma' t-tirju s-sejħu. Kull laqqa d jaraw xie ta' f'kif. Ġin li l-isħabek tal-Kunsil minn naħat tal-Partit Laburista kellom ċertu istruzzjonijiet? Bħet minnom zgur. Zgur. Għax l-affariet li għamel. I mean, impossible impossibli li għamel. Mux sen nistaxja l-ismijiet. li għahrab minn ċaħġa disciplinarja. Ġurament fals. I mean, fals Da, ġura għamel affidavit kien. Fej kiteb li jena għall-appell tal-Petro Station, deċizjoni ħatta wahdi, għabbat ta' fukat wahdi u konsil Mgħid bas I mean, ma nafx xiskop kellu biex jgħamela daċ il-minuti. Fl-axar mill-axar. Għaffidavit ta' xaħat mus sej overrajdjaw il-minuti. Ġifri għandix xieda, minni propona s-sekonda, minn T ta' nazjonisti. Ta' jieb Jeremy Cardona u ju karwana. Ġifiri, emmu ma' mnizlin, etnej, għallu li veru. Ġifiri, x niftakru li għamenni għadi, ġifiri. Min beda il-min u għajjini da' da' assellanti, bnidem assellanti, jgħamil il-laqadda, sorry, jisus sintku, jgħamil l laqad mu għarajja, u jgħaraw minn nies Il għalat għajtu għan tal-kafe l-lum, xkafe l-lum. kolħat, jintaqqa u ġifirmu għarajja, jimma nafx. Jisomet jiddiskutu. Ġi l-konsilli ra laboristi. U kol, mux kolla, għaxem muħet minnom għallim għarek ma namen xej, unni rispettax, għabadik il-kelma, unni pan rispettax għomri kollu, għax ma tabni dam ikun fissija tal-prof għan bat s-sib minnom għall-irġil u bat. U jina għal-da kont għal-da kont illi jint li u għacħar, mill mod kif titkellem. Mux senajt li jint soċjalist, pero li jint tħobb il-bnidem, tħobb il-pajizek hija ċara. Li jinti għandek u koll li il-Partit Laburista hija ċara u koll. Għaxilek 20 sena? Fil-Partit. Segwili minn ma fil-Partit essaċ, t-min snin, kam il-li sentku T-min snin. Kontħossok Fil-bidu, Iva. Fil-bidu? ullum il-ġurnata, ħassajt li kellek tiħu dan il-pass ta' sekk diffiċli. Dak laffajt kolla leġġaw. Hosni esklus, hosni esklus. Daf ċerti affarijiet, ma' anki fil-Konsil Lokali, un t-nsegwi l-konferen, n l-Konsil Lokali. Saxħu l-Konsil Lokali, fit-tessni ma' sar xej. Taf kum li najdu l-għomni. Kot għan istaqsik, t-naqsu l-poteri tal-Konsil li f'dal pajis, palissa, f'daw laħħara xanisni. Konsil Lokali, u lebda għvern lokali, ma' jistax jitmesċa, t-virru l-number one, ma jistax jitmexxa minn arma jkollu, tajjeb, minn arma jkollu. Enforcement arm li jena bħala l-sintħu nista' inċemper il-xi ħadd. Ngħidlu sma llum iridek toqgħod hemmhekk għax hemm dil-biċċa xogħol qed tiġri u rrid nara x'inhu għaddej. Qed noqgħod nittallab aħna nittalbu ma tistax hu aħna letti mill-poplu tinsix ma s xi kollok sejjew tal-word jidda jiddeċidiw u jien il-kelma tiegħi sa ma tiswix hekk xi fil ma tiswix, minn tiegħek. Femti, ġvili, dakku, rule number one, minna ir taħna, ma saċnaħtmu. U bat biex taċċaqa. Il-poplu, e baxħal fejna, e s-suttortija jien, li jek tukuna mizzibel ma kullim kien, e k-enforcement maċħa t-sirx, t-dinaħmel emma. Allora, meta, għan t-ik eżempju ta' lokalita' vħiċin tas ta' slima. Fej mekk għandek sindku? Sindku, ġvili. Għamġol li fuq li tal-enforcement u tat tendif jiso barri min qrunu. Għanu dik l-espressjoni. U għet din l-kruċjata fuq dak li għet iġri f'ta slima. U għissa nisiru nafu li hemm ħafna problemi minnħabba l-Airbnb u l-Booking.com, minnħabba l-Barranin. U f'daqqa sar-attak mill-Partit Laburista, per Mistalli, jem. Bistaliħ, u kallim tank il-ministra t-la taċċaj ta' mil-tuglu? Naf bistaliħ, għalik konċert. Pero t-tal-tċipal, il-mistoqsijiet kolla, Konrad, dek. t tal mistoqsijiet kont ħanajdlek, inti għabel semmejt, jipruvaw ik-sruk me ta' tkunet ta' me xaħġa ta' jiba. Dak mux eżempju, jħor ta' xaħat, jt jipruvaw ik-sruk xaħat, kondra. Kienet inġusta, jgħamlu l-għek. problema ta' tal garbage Ija problema li jafbija kullħat. Ġidda ma t Daġabuħ. Da meta bad dak il-voice message u għatlu, għatlu voice message jistibat ċaċ. Lux jinterpretaw kif irridu ma jgħu għakka ċaċ. Mm -hmm. Nekku. Da ma reċi għajdlu. ċert. Għaxina l-ġompilu u nafu. Naf li għadam ġenwinita. Naħdem ħafna mija u ġifiri. Fil-reġjoni mm -hmm. nkunu fl-imkien. Unuħu għos naħdem mija. Gentlemen. Unrispettax. E, da reċi għajd. Tiġbrux jissal għar biex ġajn tal-press. ħajkun jgħafu l-problema xini. ħaxek. Xin. Mm -hmm. Għabbel iġu l-prestant daf maw, iġu daw jajdu maw xiejaw. Ekku. Dikkienet. Ekku. Inan naċċel xġara, ma daw interpretawa. Hammeċ, għalli iġu tal-press, u jaraw il l-ħmeċ. Ma, għajmin, issa min belaħħa dik, u naf min belaħħa, għamaru, għajmin, da mux għaj għamelek. Għan l parti tal-diskussjoni. Edukazzjoni, edukazzjoni, edukazzjoni. U moġek, edukazzjoni, edukazzjoni, edukazzjoni. U kikun kun f'pozizjoni bħal kien bler. L-essessna, ma għax l-edukazzjoni, ija kollu. Ma t-tħajjax t-ohroċa l-leċe in-ġenerali? Iħlix f'l-70. F'l-70. Iħlix f'l-70. U? F'l-10 distret, ma t-let ministru ġib tal-vot, kien kintajja bħafna, u ma t-let ministri għetni t U għal fejma ma l-ħajja. Ma għax ma għonċ komdu. Ma għonċ komdu. Kont labna għan għajt verita Kont lapt, ġifiri baħt xirrit na'mel biex nerġa' nikontesta. U baqaw, ma' l ma' l-idukx, ma' l-idukx. Ma' l-idukx. Ma' ma' bħad ta' L-għirit l-elezzjoni, ta' idli. Ma' t-tillu s-samarriċu. T-tillu s Mela. Il-minet. Nsejt minn kim baħt li. Le, t-tillu ġifiri mara. Mara, le, mara, nafli mara, ma' edha fl-ezekuttif, ma' d-għanna fenekna, sep. Mrs. Jom, Mrs. Fenek. Ġita l-book tikkontesta kontesta last minute. fl last minute. Imma jint konti l-ek t-prova. Eħ, provajt fil-bidu, mbatt ma t-għajt xie. Jiprokrana mbatt tħossok inti. Li ma ridux? Li jisom ma ridunix. Mbatt fl-axar, mbatt mux l Biex mbatt intella. U tibqa l-art. U nibqa l għanajdu U il-fat li forse ma jkollok exposure fil-bidu. ma Roberta Bela fil-1 ma mort qatt. Għaz darba mġid ma ġveri, tajt darba l-krejanza, għas nistanajda ma mort qatt. Allora mbatt duna li ma jkunx jiriduk. Ekku. U mux ħamorni kontesta jena, ma xaħat li ma jiridni nixu. Il-ftit ilu ktibt post, Konrad,

Għax għaz baby sitter, għax u koll jgħarom iktar. Għattifem, iġifiri, deċiżjonijiet bħal daw, imorru kontra kull dritt fundamentali ta' għabnita maċka. Kem konet flanti fl tiftakar? Il-manteniment dak il-missi li taħazzu. Mux dik il-loba, dik il-loba, u spiċċa il-flus, u il-common denominator ta' kollox. Inti liktar importanti, it-tfal, li kollom il-bond mal-ġenituri. Ġenitur tajb, ġenitur ċaħġa tajba kull għandu, ġifiri, l tfal imma li fuq fil-vojtek, darba kull 15, ma nistax nifema jendi, darba kull 15, da' t-tfal 26 days, ejer, xar f-sena. Ewa, deċizjoni tal-imġina, no, rispet kollu. Avokat jenillu, ġifiri, s-post nitkellemek, imma di, niflaħ ma najdiex jekk impoġġi lil innifsi fiż-żarbu, għandi żewġ titfal żgħar. Tajjeb, impoġġi lil innifsi fuq fiż-żarbu ta' dal-bniedem li għall baqa' sod, kieku jien ma nafx kif nirreġixxi u tittieħed deċiżjoni kontra li tfal tiegħi jien darhom darba kull mistax. Ma nafx kif nirreġixxi. Għas nista' ngħidlek hawn. Allora xi Li tkun hemm sistema number one fair. Tajjeb li ċer deċiżjonijiet mhumiex legali. Per eżempju, mela ħanbdi jagħmel bidu. Mela, ejna jdu kopja għat s L-ewel step għandu jkun, tajjeb, li kemm l-om u kem il-missir, jisir assessment fuqom. minn professjonisti, psikologi, sewa, kontanajt bil, imma <laughs> mux għanajda, sewa, tajjeb. Kiku għadjem <laughs> fuq <fa> il-podcast għadjem. <coughs> <hoad>, Eġifiri, <laughs> <gibli> psikologi bis-sens, tajjeb. Li assessjaw, jajdu sma. Dal-missir u għafit for parenting, u dilom hija fit for parenting. Mela hemmhekk titlaq nofs bin nofs, titlaq minn hemm, ġifier jekk il-missier t iħrid nofs il-ħin jien. Ħadd ma jista' jgħidu l ebda mħallef u l-ebda maġistrat u l-ebda ministru ma jistax jgħid le. Ħalli inti għax

fuq il-ġenitu. Il-bond ma t-fall, ma xħadġi għura Ġivri, jek it tfal ikun għadhom zar ħafna pal kastijaj titlefom it-fall, għax inti l-formazzjoni tal-karattru s-sir bej 0 u 9. Il-formazzjoni ta' kull bnidem, emmek ikun il-forma karattru Ġivri, f'dawk id-disa snin, ta' meċi fil-ħajja taħħom it-fall, dak it-fall t-lifta mal-dejjem. Għara kemmu importanti. Issa, jina naf il l-psikologija f'dal-affajt mut indaxluwa imkien. Mux jett titħol,

b'inċidenti biex ma nsemmix il-kas partikolari. Min jaf dal b'nida minn xiex kien għaddej, mux għetni u għamel xazin ħafna minn spara. Lej il-mara Xazin ħafna nikun danna blik barmot. Blik bar għan nispiegħaruj. Blik barmot, bar pero, minn flok għadna, ejjan solvur problema biex daw ffajt ma jġrux, ikkun dajna jina lilu, jilu femiċi l liġijiet u talba, Iġi firri, badna rotta, ridna morru l-belt u flok morna l-belt għamin morna... morna marsa xlok. e ma naqbiex miħak. spiega, spiega għalli. Għax nafall li mkas it-terreferi, għandek ta' incidenti ripetuti in jgħaratim il-polizija. Pero għan jidlek. Għax il problema u kol. Għax jgħin għandek problema u kol. Għax jgħin bir rispet kollu lejn nisa, jista' jkun irġiel ukoll. Min kollox ċaw. Toqgħod tagħmel rapporti folos il-pulizija biex il dak kiddu, Ma nistax ngħidlek. Jina nistax Jiena mill-avukati tagħha. U l-istorja li għandi naqra differenti. dik li il-verità. Il-verità, imma ejja mettjam okażu li l-istorja kif qed li jista' jkun ħafna li jsiru rapporti folos. Ma jistax jisir rapporti falos? Għanna stajer ta' rapporti falos, kem tri. Kem tri. Ġveri, għen għajdu, għen għajdu. Għem għan ġdarba minnom ma kienx ġi akkużat għallim tal-mużew li suħħos. Ġo bajja, un bat eventualment smajnax da' kien id-disciplinax. Ġveri. Iktar ħagġa faċli biex tkisser b'nidem. Ta' mill rapport falz. Iva. U jitwemmen. U liktar wahda l Liktar wahda faċli li ta' mill il mill-ġinata, jifej għandhom xaqsbu t-fall. Muxek dik il-verita. U isma u miex restritta bisal Malta ta' Għaxi e... t-sit across, across, cross... across the world, miljoni across the world. Miljoni għaw għatibatu minn dal-affarri. Miljoni għaw. Għaxi s-sanka dil-famuza, s-sa biex nkun pastasin, mm -hmm. pero il-famuza Me Too Movement li jem, li mm -hmm. kienem ġo għal-Amerika. Mm -hmm. La bus li nħolo, specialment fejn għandhom xjaqsmu, atleti, Mm -hmm. Li jela għaxem l-Amerika somom ta' flus kbar Tipo, jek tila baseball f'sena kapaċità ta' la 30 miljon dollaru. 30 miljon dollaru. Xie għamlu? Nisa jonsfu dawn l-atleti un um, jivvintaw l-istejje. Mala, mala, għalekat najd, ale għakum. nifem li jem element ta' verita' il-litiġi għanajdu eks-fukata,

jafu sew il-dal persona u nemmen li għatjajd l-verita, tajjeb, ma kien ix tiġri. Da, ma sax najt. Ela, blu li ma naqblu xfuq ma nistawx naqb. We cannot dal affarijiet, we cannot cut corners. No, we cannot. And we are, we are cutting corners. Dik naqbel mija, mija, mija. Mela femmeċidju. Femmeċidju, naħlu liġi tal-femmeċidju li ja, fl-opinjoni ti għaj, diskriminatorja, ma tistax tamela. Għax inti egwali, pero dika ħanħallu għafil ċemp. Et, we're cutting corners. Aċda, bella, aħna ma naqblux fuq il-fatti. Aħsuma. Aċda, abdu u għallu li femicidju, tajjeb, u namlu liġu fuq il-femicidju. U d problema solvuta. U liġi tal-familja xallajnijem, da sar bord, ta? Da sar bord biex jiddeċidu li ma jemlu xie l il-bord. Bord tal-ċismu għaw, tal-family għaw, parent alienation. Fu parent alienation, tajjeb. Konraċ. teqret, it-tfal kolla. Għax inti, meta kopja t-separa, meta edukazzjoni, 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 again, meta il-parent ma jkunx edukat, xie għamil da? t-tfal kontra n-naħal oħra Għax u l laħjar armanti, inti xie s il-bnidem, mill li ċaħdu mit t-tfal tijaw, xie s Ma naħseb li s-sata minn luqar, t il-ħabs u jaff li da' jgħadġu jgħarom għam il-ħadijt għat iżommuħ, imma metta dajaf iħad barra, it-faltiaw edin barra u koll. U ma jistax jarom xorta. Għar mill-ħabs. Jek u għet juqot konsidra, Fimt, għax għet jizommuk xaħat li mandu xaq samma t-faltiak. Meta tkun fija. Għanajd lek, xafna nisan barri t-kelmu xumma edin tajjeb. U dak l-edukazzjoni ġib egoizmu kbir. U indifferenza enormi. innoqqas ta' jennuqqas. innoqqas. Pero, għed t mod passjonali ħafna dwar għanajdu għek sezzjoni partikolari tal liġi liġi tal-familja. U int Ġi qed t-pratika fil-liġi tal-familja palissa? Minnom ġajin kem trit. Minnom ġajin kem trit. Għajin donaw da. Pero għandu mistoqsija, għandu mistoqsija uħra Kem minn dawn il-klienti vera tista taqdi palissa minnħabba situazzjoni li jem. Mlik mux uħra u ġifiri daw għi ċemplu l-nis. Għaxem, għax Roberta Bela, ta'

Et talbu għal warrint ta' kom stess, unnis forsi għan barra ma jifmux, jien fmek. Għax min minna ma tistax t-firma. Ma t-firmax. U ma taħti. Jena, per eżempju, njima naħdimx il orti Pero jinn dik il-warrint għandibżonna. Għalfej, għax il-warrint t, zonna, alfej, t li jenna avokat anka barra minn Malta. U bdik il-warrint jinn xojtan istan niffirma ċertu kontratti u ċertu affarijiet. Għara l-impat li kollu. Imma saf dal-pajisir, dak li ju dritt tijak, kważi tit-tetlop pjaċir. Anka, forse għan eżempju banali, manka dillixu tal-licenzji tal-karotza. Dak u għadritt, jek t mill-leżami, u mux pjeċir. Mux jek. Għan nispera l għaddu l-licenzja, jafu jisoħ, il-problem. Le, tinkwitax il-Madonna Tapinu, għat-tetlop skont u mill il-messagġi. T-tetlop għal-jom, il però hemm xaqta dawl għalikom għal dawl l-istudenti, jow daw l-avukati jissa. Xaqta dawl u mux darba d-dujtu di. Xi darba, ma kemm ħadd. Il-problema meta. Efemni jina bħalissa b'tal-konsil bissa d-dej. Ċuċata ġifiri, msalla b'għada kbira, mux ħan id-dej għanajta ġil-verita. Tajjeb, ġifiri d il-warrant għandi bżonna, ġifiri għandi bżonna, mux biex najt għandi warrant عشرتنا حدا مينا من شمكي تنقلخهم الفلوس عندي جيش تفازر طيب ايش دقت يانكي انكي ملي نحده مو شاف يلي نعملها بحال راجوني ينا داو كلمتهم مش البيره كلمتهم خفنا سني خفنا شوريلو قلت لهم اش دا البايس ما نحسش نفهم الف الف ما يكون الشاري شي جيفري يكون ام بورد تحت البريزيدنت ودا يديو اي مين عمل بارلمنت البر... اللي جيت يعملهم بارلمنت مش يعملوا دا جيفري يقدر

emmek, mux un bat noqdu najdu, xumma ma' xumma mistoqsijiet, urrit jammel omek da, xieġi jammel il-parlament jammel omek dal-affarijiet, da' professjoni legali t-nitkelmu. Dik wahda, u t-tini, ta' ti deadline, isma, fxar, t-toħroċ il-rezultat. Fxar, mux inna sitxur, six months ta', six months, u da' t il-liġi għaddit fi 2021 dil fitten proper test, ma nax kien dal arif. Aċek tittam il fitten proper test, tam il l-avukati kolla, li jett jipratika u kol, mux aħna bis, da, Tkun għadek tibda xiex jistaj kollok f'moħħok. Tamela għal kullħat, u jgħak kem bżon, tamil kull-sentej. Mux tamil l-nabis, l-nabis Aħna l-aħna l-ewel, għall lajbirek l-ewel set, ta' studenti li għatnam l ta' ta' sena l-ohra. ġew fl-istess problem, u d dew, li da' test ma' jamluħx ta' għom l Senna, iġi id-kol. liġi għaddit fi 2021, fa' april. Iġi dawk li għaddit. Ta' s-sena ta' kienu fl-istess situazzjoni, ma' fiex se għamlu, ma' da' test, u xna' f-settembru, d li ma' jamlu, dat test, ta' ma' qabel fuq il-questions, or whatever, u ta' għom il-warrant. D-dissena, għamlu. Għamlu l tal-warrant, l-ezami tal-warrant, għamlu dejjem, da' mux l tal-warrant, għet nitkelmu, da' fit-tent proper. Fit-tent proper test. Iġi l-est, l u ħalfin. Tnejn. dak il-lorani, u l-est, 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 u u lest, est u l da' f l-23 Jien niftakar jien kont l-axar tal-ulju bidu ta' wissu sħana kbira fil-qorti fuq net, kien u għamilna bom tret u kol per u in jorajni d-dej. U fil-fat, il-warrant ħadniħ ġima wara. Ġima wara l-orali, ħadna l-warrant. Ġima wara. Ġima wara. Għanna s-sċur nistennu. Tonio Borċ fil-fat kien ta' l-warrant. Tonio Bor kien il biex tara kemm ili li gradwajt u koll. Ma tanġ fat li Konrad. Illum vera ħad gost li kelli li lek pala mistieden, skoprejna na' iktar fuqek. Nasibet intuk na' iktar spazju, mill-li għakellek daw laħar erba snin. Spazju, għaxin naħal uħra matan. Daw laħar erba snin, pero nittama onestament li konna opportunita' uħra fejn nistana la' dan id-dajri. U minn flok konna fuq l-ideologija għax vera ħad għost t-kellem Konrad, grazie ħafna. Nawguralek mill-qalb u konsidrali li soħroċ, għax għal-Malta tkun persona li t ħafna. Grazie ħafna, Konrad. U grazie li l-kom tal-espettaturi kollha tan-television.